pajizna jinsab fost laqwa 10 pajizi li tista tifjadġa fjom. Dan skont stħarriċ li sar Inglisa, tl paiz, il kumpanija ingliza, U-Switch. Dan li stħarriċ kienem 30 pajiz il-maġoranza taħħom Ewropej dan l-istħarriċ qabbel il-ħin ta' kem wieħed id jivvjaġġa bejn post u wieħor u kem tiġiħ flus biex imur minn post tal-liħor. Għawnek malta t-podġit fis seba post. L istħarriċ mill kumpanija Ingliża għall il prezz medju għal kull litru ta' fuel u ta' euro u 33 ċentezmu. F'pajzi bħall-Italja u l-Greċja il-fjuwil u ta' 30 ċentezmu iżjed minn dak ta' Malta ħdejn pajizi uħra tal-Unjoni Ewropea kem il-prezz tal-fuel u anke tal-linja u ma irħas. Meta wieħed jara l-medja ta' kem wieħed ħallas fi xar għal tal-linja, Malta għandaw kol fost l-irħas prezzijiet. Meta wieħed jivvjaġġab tal-linja f'Malta f'xar jom fuq ftit iktar minn 25 euro. Fl-Italja il-prezz ta' trasport pubbliku f'xar huwa kważi 10 euro iżjed minn ta' pajjiżna, waqt li f'pajjiżi bħal Spanja, l-Awstrija u Franza il-prezz jaqbes l-erbajn euro. Min Ottobru tas-sena d-dieħla, it-trasport pubbliku f'pajjiżna se jkun xej għal kull minnu residenti f'Malta, kif ġimħabbar fil-Budget tas-Sena d-dieħla.